Huwa stmat li persuna minn kull 5 f'Malta għandha l-kundizzjoni tad-dijabete. Dan fil-waqt li bosta persuni ma jafux li għandhom din il-kundizzjoni. Għalhekk sabiex jiżdied l-arfin fuq il-kundizzjoni, kull sena din titfakkar permezz tal-Jum tal-Arfin tad-Dijabete fl-14 ta' Novembru. Ftit jiem qabel dan il-jum l-Assoċjazzjoni Maltija d-Dijabete tellet seminar dwar din il-kundizzjoni, b'enfasi fuq il-konsegwenzi tagħha fuq siq il-vittma. Din hija waħda mid-diversi kundizzjonijiet li skont il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija d-Dijabete Chris Delicata tagħmel il-ħajja ferm aktar diffiċli għal min hu dijabetiku. Id-dijabete iġġib magħha diversi sfortunatament komplikazzjonijiet fosthom fis-sieq, fil-ċirkolazzjoni u jista' jkunu komplikazzjonijiet koroħ għax jista' jeffettwa anke l-għejxien ta' dak li jkun. Jekk il-kontroll ma jkunx wieħed tajjeb, jista' jagħti l-każ ukoll li jkun hemm saħansitra f'każijiet serji amputazzjoni tas-sieq. Wieħed mill-kelliema f'dan is-seminar kien id-dijabetoloġista Dr. David Coppini li spjega ma' One News kif bħal kull marda u kondizzjoni oħra il-prevenzjoni hija ferm aħjar mill-kura. Waħda mis-sintomi komuni għal persuni li jkollhom konsegwenzi avvanzati tad-dijabete tinvolvi l-feriti fis-saqajn li għalkemm ikunu qed jiggravaw ma jinħassux. F'dawn il-każijiet huwa importanti ferm li wieħed jiċċekkja dawn is-sintomi. Dr. Coppini għalaq b'appell lill-pubbliku kollu sabiex filwaqt li jżomm dieta bilanċjata jagħmel testijiet regolari anke jekk ma jkollux sintomi. Dawk il-pazjenti li għandhom ir-riskju, li għandhom pereżempju problema tal-pis, li għandhom storja fil-familja, ġenituri, nannu, tzijiet, huwa ħafna, li jkollhom xi sintomi, pereżempju huma ħafna bil-lejl jmorru t-toilet jew iħossu lajja persistenti jew waċċ, ikunu jistgħu jagħmlu t-test u llum it-test huwa sempliċi. World Diabetes Day illum fit-2022 kull ma trid tagħmel a single blood test li jurik il-kontroll tat-zokkor fil-tliet xhur ta' qabel.